Merħba, jina Sara. Illum ser naqralkom Jamie u l-avventura tal-iskript. Miktub minn Claudia Mikallef, illustrat minn Naomi Gatt. Kapitlu 1. Kamp bejn il-ħbieb. It-tielet ċena. Jeremy u Alex ilestu għal-lejl. Nota: is-subien jidħlu fil-kamp fejn ħajkunu qed jorqdu wara ġurnata ta' divertiment fuq il-bajja. Alex: għadni lanqas irrid nemmen kemm ġbarna skartu plastik mill-bajja? X'idea tajba ġietek, Jeremy. Ħadna gost u għamilna xi ħaġa tajba fl-istess ħin. Jeremy: ekku, imma taf li jien xorta għadni lanqas ejjejt. Ma tantx għandi nas, ma nafx kif ser nexxieli norqod. Alex: lanqas jien, u issa naraw ilna tant nistennew li jidlam biex nitlu fil-kamp. Nota: Alex u Jeremy jirranġaw l-affarijiet tagħhom. Ilestu s-saqqijiet u l-frix u jirranġaw l-imħadet. Jeremy: veru. Isma' Alex, jaqblilna nħallu t-torċijiet viċin għalli jista' jkun. Jamie! Ħajta, ismu telfitlu l-konċentrazzjoni u l-pinna wafqet f'nofs sentenza. Jamie, il-homework lest? Kien leħen il-mama qed jidwi mal-kurutur. Iva! Għamiltu pulit! Żiedet mal-lista tal-mistoqsijiet tas-soltu tal-mama. Iva, sew għamiltu! U jieġeb Jamie bleħen għoli biex tisimgħu il-mama. U kemm bint fitta! Kompla żied minn taħt l-ilsin biex ma tisimgħux. Ta' min jgħid li l-mama kellha raġun. Fejn kien jidħol il-homework, Jamie kien jaġġel u jħarbex bla doċċ. Aqtax biċċa xogħol kien ikollha l-allima biex tara fil-kitba u tikkorreġi l-iżbalji tiegħu. Iżda mhux l-istess meta kien ikun qed jikteb xi skript jew xi reċta biex jiffilmja ma' sħabu. Imbagħad kien iġennin il-mama biex tagħmillu l-filmat fuq l-internet. F'dawn il-każi kien ikollu xogħol pulit u eżatt. Lanqas kont temmen li kitbu l-istess persuna. Il-kitba kienet tkun tingħara f'sew u Jamie kien jinkludi ħafna dettalji. Kien joqgħod attent anke għall-ortografija, rari kont isiblu żball. Mhux bħal meta jagħmel xi xogħol ta' bil-forsa l-iskola. Povra Miss Ċikluna. Id-drama u l-ispettaklu kienu għal-qalb Jamie. Kien jintilef jara filmati fuq l-internet ta' tfal jagħmlu l-maġija, jew jagħmlu xi ċajt fuq xulxin, jew xi reċta flimkien. Spiss ukoll kont issibu jara xi programm ta' tfal fuq televiżjoni. Mhux l-ewwel darba li qal lill-mama biex tiċċekkjalu kif irid jagħmel biex jieħu sehem fuq xi stazzjon lokali. Iżda l-ħolma ta' Jamie kienet għadha qatt ma saret realtà. Minkejja din ix-xewqa, Jamie kien għadu mhux ċert jekk kienx irid ikun quddiem jew wara l-kamera. Kien għadu ma ddeċidix li ma' rwol kien se jogħġbu l-aktar jekk hux dak ta' attur jew dak ta' direttur. Il-mama kienet tammira din il-kwalità f'bina. M'hemm xejn isbaħ milli jkollok ħolma u taħdem b'qalbek kollha għaliha. Madankollu kienet tirrabja lih meta għall-kuntrarju ta' dan, ix-xogħol tal-iskola ma kienx jagħti kasu u jagħmlu b'mod traskurat. Kienet gerger ukoll meta ssib lil Jamie jara xi filmat tal-biża' ta' xi tfal li ta' parsi jidħlu f'xi dar imsaħħra jew jagħmlu xi mħattri perikolużi. Ħafna dlam u ġiri, tajja u twerżiq li jaqtak minn ġewwa. Dawn il-filmati lil Jamie kienu jimpressjonawh b'mod ħażin u mhux l-ewwel darba li ħolhom ikkraħ wara. Sikwiet bħala konsegwenza l-mama ħallietu xi jumej bla kompjuter u television. Uff lill-mama. Għalissa, tilfitlu l-muża. Lanqas jaf x'kien ħajikteb u kif se jkompli l-iskript. Ħajkolli nieqaf. U iva, hekk jew bekk aħjar nipprepara l-affarijiet għal Ant Andre. Ħanieħdu miegħi l-iskript, forsi nibdew nipprattikawh. Jien se niqafaw illum. Imma intom ħadibqgħu bil-kurżità. Jiena ħankompli naqrah ta' għax ħadd tilibni l-kurżità. Taħħa.